meta Pirlo mistoqsi min kien l-iktar player taf li qatlab kontrih, għal Andres Kembri. U jina lija ħolma, u jina twilit nara l-kampjonat Taljan serja. U fil-biografija tiegħu iddedika kapitlu għalik. Il-futbol tiegħek fid-DNA. Jien dejjem xtaqt nagħmel isem lil pajjiżi. Hemm xi pudini li tixtieq taqsam magħna? U għatlu coach għatlu jiena naħseb li tattikament maħniex qegħdin tajjeb. Għatlu qegħdin wis miftuħin fuq wara tnaqlaw ħafna goals irdu nagħlqu iktar, fimt? U dak il-meeting ma nafx oħra. Qed jitkellem Andres Kembri u inti qed I swear we're professional usually. Għanna l-kultura tal-futbol maħniex tajbin fil-futbol. Barra jekk jarawna. Everyone fucking knows. Dik il-problema li everyone fucking knows. Alla volja nizzab disappuntata xil-Maltin, man. Iridu l-gazaza fħalqom, naħna qabel nisparaw il-fuq il-ballun, bat nitolbu li jiġi f'saqajna. Meta aħna lajna 12 ma' Spanja, għamlu decade jitmejlu brinna bir-reklami fuq television. Meħdejja sejra sakki di merda. Ġifiri l-lum għadnix nara television Malti, u nara li l-ekġu. Mela, tlaqna?